Il-ġimgħa beda x-xogħol ta' twaqqih fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex biex tibda tinbena l-iskola Barts. Għall-attività kellhom jattendu bosta ministri tal-Gvern biex jinawguraw il-bidu ta' dan ix-xogħol. Fosthom il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn, il-Ministru Anton Refalo u l-Ministru Konrad Mizzi. Imma minkejja li dan ix-xogħol huwa relatat direttament taħt id-Dekasteru tal-Ministeru tas-Saħħa, iġifieri ta' Chris Fearn, dan il-Ministru baqa' ma derx. Dwar dan staqsejna lill-Ministru Konrad Mizzi li der konfuż bil-mistoqsija. Ministru, għalfejn għal-attività li taqa' taħt is-settur tas-saħħa mhux preżenti il-Ministru Chris Fearn? L-attività tal-lum hija tal-Vitals Global Healthcare, li mhix attività tagħna. Ir-responsabilità tal-proġetti jaqgħu taħt multiple ministries, ġifieri għandna naħosib l-infrastruttura u d-Department of Health joħsib minn tiegħu the health standards. Our understanding huwa li Chris couldn't make it this afternoon għax għallu ħaġa. Chris Fearn kellu jattendi l-attività anke skont press call mibgħuta lill-medja. Ta' min jinnota l-fatt ukoll li waqt id-diskors ta' Nadine Delikata, is-CEO tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, fl-ebda ħin ma ġie msemmi jew irringrazzjat għall-ħidma tiegħu Chris Fearn, għal kuntrarju tal-Ministru Konrad Mizzi u Anton Refalo. It-twaqqih beda fil-parti ta' fejn kien jinsab il-kentin tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u fil-preżent hemm nofs iż-żona tal-parkeġġ li ma tistax tintuża minħabba x-xogħol li qed isir.